Id-dikjarazzjoni ta' Lawrence Gonzi li l-Partit Nazzjonalista jkun kontra d-divorzju f'pajjiżna biegħet kważi 26,000 nazzjonalist li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ivvotaw għall-Partit Nazzjonalista. Skont il-Malta Today dan jammonta għal kważi 8% tal-elettorat. Min barra dan huma 16% tan-nazzjonalisti li votaw iva divorzju li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss qalu li se jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Tnaqqis ta' kważi 12% mill-aħħar elezzjoni ġenerali. 28% tal-elettorat li kienu favur id-divorzju fl-aħħar elezzjoni ġenerali ivvotaw għall-Partit Nazzjonalista. Mill-analiżi tal-istħarriġ joħroġ ċar li huma biss 8.5% tal-elettorat preżenti li ivvotaw iva fir-referendum u li biħsibhom jivvotaw Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali jekk din issir issa. Dan juri li l-bażi il-voting base tal-Partit Nazzjonalista illum saret ħafna iktar konservattiva milli kienet il-bażi tal-Partit Nazzjonalista fl-2008. Il-persentaġġ ta' votanti li qalu li fl-elezzjoni ġenerali li ġejja xorta waħda se jivvotaw lil Partit Nazzjonalista huwa baxx madwar 2.5%. Skont l-istħarriġ li sar minn Malta Today, 23% tan-nazzjonalisti li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ivvotaw għall-Partit Nazzjonalista u ivvotaw ukoll favur id-divorzju qalu li fl-elezzjoni li jmiss se jivvotaw lill-Partit Laburista. Min-naħa l-oħra 63% tal-Laburisti li vvotaw favur id-divorzju fl-elezzjoni li jmiss se jivvotaw lill-Partit Laburista. L-istħarriġ tal-Malta Today li sar ma' 400 persuna ħareġ fi żmien meta l-Partit Nazzjonalista se jkun qed ilaqqa l-Kunsill Ġenerali tiegħu fit-tmiem din il-ġimgħa. Kunsill Ġenerali li se jiltaqa' ta' sħaba ta' inkwiet fosthom pressjoni mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Fenekadami.